Hello, Super Ministru. Jiena għanna, jiena li ħannu il-belt. L-erba filgħodu l-Partit Nazzjonalista organizza business breakfast għas-sidien tal-ħwienet tal-Belt Valletta. Fl-interventi li saru minn negozjanti preżenti issemmiet fost oħrajn il-problema tal-burokrazija. Anka ħafna burokrazija biex inkun nista' nopera. Fil-fatt, ma nistax nopera. L-stockbroker Joe Bonello kelli mewlin l-indirizza dan il-business breakfast ukoll semma l-burokrazija. Huwa fatt li għatem wisq biżijiet fuq self-employed, partikolarment fejn jitlu l-awtoritajiet regolatorji u l-burokrazija żejda. Il-menti oħra kienu dwar il-piżijiet kbar tal-kontijiet tad-dawl. Għad tinħallas il-kontijiet tad-dawlu tal-ilma. Alright? Tant huma kbar qawwijin li tinħallas jiena bil-agreement. Il-bieraħ kif wasalt id-dar. Insi pitra biex jaqtaw li d-dawlu l-ilma, meta inqiegħ bl-agreement. Meta inqiegħ bl-agreement, wara dan qed insibuha maħna daw, ishom b'setin fir-roti, Sur Prim Ministru. Ma nistax nibqgħu selim bihom dawn l-affarijiet. Sidin oħra l-mentaw dwar in-nuqqas ta' aċċessibilità lejn il-Belt Valletta. Pero marli, il-Park and Ride ġi bi prezz iżjetoli mill-inti li kikut tipparki għal-belt, is-sitwazzjoni raġa tħadet spintalura. Grassi. Fit-tweġibiet tiegħu, Lorenz Gonzi tefa' t-tort għat-tnaqqis fil-kummerċ fil-Belt Valletta fuq tal-ħwienet infushom. Jekk aħna n-nies inġibuhom il-belt u jsibu 3 kwarti tal-ħwienet magħluqin. Dwar il-fatt li ħafna ħwienet fil-Belt Valletta fl-aħħar xhur raw it-dħul tagħhom jonqos, Gonzi għalhekk. Mbagħad dak li tilef 6 xhur iġibu for 20 sena li ġejjin. Skont il-Prim Ministru, jekk ma jinbenix il-Parlament ġdid, is-settur tan-negozju ikun f'periklu. Għaxaw minn qed ibeżżana f'pajjiżna stess, taħela ta' flus, da għalfej dal-proġetti, u da kollu għalfej, u da ma se jiswinna xejn, u aħjar flok infaqna dal-flus dal-proġetti infaqnihom f'affarijiet oħrajn. Bir-rispett kollu. Min qed jgħidlek ma jafx x'inhu jgħid. U qiegħed jipperikola il-futur ta' self-employed pajjiżna. Dwar il-kontijiet tad-dawl, il-Prim Ministru qal li huwa gbur bil-politika tal-Gvern fil-qasam tal-enerġija. Wow, gburi bil-politika tagħna illi nħarsu dejjem long term. F'liema sens xirrid ngħid. Qed ninċentivaw lid-djar u lil ħwienet biex jinvestu fil-sorsi tal-enerġija alternattiva.